B'investiment ta' aktar minn 350,000 euro ġie inawgurat spazju rikreattiv Fajn Sielem b'tema edukattiva u ambjentali. Dan il-proġett inkluda pavimentar, bankijiet, siġar u pjanti, tamir tal-bandli, pitx tal-boċċi u anfiteatru. Is-Sindku ta' Sielem Kevin Kawki spjega li dik li sa ftit tax-xhur kienet żona mitluqa inbidlet fi spazju rikreattiv modern li jilqa' l-ħtiġijiet tan-nies taż-żona u tal-madwar. U spjega l-kunċett edukattiv li dan il-proġett li huwa aċċessibbli għal kulħadd ġim sejjes fuqu. Għandek il-talim fuq is-siġar, kull siġra għandha l-informazzjoni fuqha, għaw ċertu siġar mażul l-impreqqa, għaw il-QR code, għaw anki il-braille sign għal dak li huma neqsim mid-dawl, għaw amphitheater sabiex it-tfal jitalmu dwar il-widien tagħna fil-fatt dan il-plankfit huwa mibni fuq wied. U iva, talim huwa l-edukazzjoni huwa kunċett prinċipali ta' daġniem. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Ċivelli spjegat li l-Gvern jemmen bisħieħ fil-kapaċità tal-Kunsilli Lokali li jwettqu proġetti li residenti jeħtieġu u jixtiequ. Dan il-proġett hawnhekk ta' spazju miftuħ, spazju rikreattiv Fajn Sielem huwa eżempju ċar ta' kemm il-kunsilli tagħna qegħdin jagħmlu il-ħolm ta' residenti tagħhom realtà. Il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri spjega li proġetti bħal dawn għandhom iservu ta' mudell għal komunitajiet oħrajn għaliex joffru spazji rikreattivi siguri u edukattivi. Nemmen li dan huwa proġett ta' kif għandhom ikunu wkoll diversi proġetti żgħar ġewwa l-lokalitajiet tagħna fejn minkejja forsi id-daqs tagħhom żgur li ser jkunu qegħdin jagħmlu differenza f'diversi irkejjen ġewwa l-irħula f'Għawdex.